Il-parata tradizzjonali hija waħda mill-attivitajiet li jitilgħu ta' kull sena biex jitfakkar Jum ir-Repubblika u din is-sena tiġi ċelebrat propju 39 sena anniversarju minn meta Malta saret Repubblika u bdiet titmexxa minn kap ta' Stat Malti. Il-ġimgħa l-attivitajiet bdew fid-9:09 ta' filgħodu b'kontingenti tal-Forzi Armati ta' Malta akkumpanjati mill-banda illi marċjaw meħdejn il-Monument ta' Kristu Re fil-Furjana sa Pjazza San George fil-Belt Valletta. Hemmhekk saret il-parata li minkejja li ssir kull sena kienet l-aħħar waħda taħt il-patroċinju tal-President George Abela. Preżenti wkoll kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien mas-Sinjura Muscat u diversi personalitajiet u mistednin oħra. Wara l-parata tradizzjonali, il-mistednin inġabru fil-Palazz il-Belt fejn il-President għamel diskors tal-okkażjoni. Il-President Abela qal li matul is-snin ra Malta tinbidel u għaldaqstant sostna li fost l-oħrajn hemm bżonn li tiġi eżaminata mill-ġdid il-Kostituzzjoni biex tassew tkun tirrifletti l-ħtiġijiet u l-aspirazzjonijiet tal-poplu. Tkellem ukoll dwar oqsma fejn hemm bżonn li l-pajjiż jiffoka l-isforzi tiegħu bħall-edukazzjoni, l-ambjent u l-immaniġġjar tat-traffiku. Ma naqsux ukoll is-suġġerimenti tiegħu dwar l-għażla tal-President il-ġdid. Għażla li fi kliem il-President għandha tkun frott ta' diskussjonijiet ġenwini bejn il-forzi politiċi kollha fil-pajjiż. Il-President Abela jipproponi wkoll li jitwessaw sew il-funzjoni kif ukoll il-poter tal-President tar-Repubblika biex dan ikollu rwol aktar attiv u deċiżiv.